Om ġaħan xebet tar-albina, id-durma d-dar bideħ fil-bwit. Għalek xtratlu pezza xoqqa, armatlu karetton tal-idejn, u għaltlu. Ibni, mura għandik xħilad biħ din il-pezza xoqqa. Tkun etteda fxa ħaġa, u taqla xi soltu kol. Immara x-senejlek, isli ma dbiħx lil-dawk li jiġu bħafna diskors. Ġaħanu ġbitu l-bicċa, qabbad il-karettun fidejh u tela idur marraħa l-jajjat kemm jiflaħ. Xoqqa samra, min imbeħlu għasbten xoqqa. In-nisa bdew joħorġu fuq l-etibi ta' djarhom u sejħulu. Imma ġaħan ftakar fit-twissija t'ommu u ġu qalbu qal. Lil dawn żgur ma nbeħħilhomx, għax dawn se joqogħdu ġejjin ħafna diskors. U għalkemm ħafna nies inġabru madwaru jistaqsuh kemm kienet qum. Ġaħan ma riċi biħħilhom. Imxi u ġib lil min jimxi. Sa fl-aħħar ġaħan ħareġ barra mir-raħal u wasal ġo belt. F'nofs il-pjazza ta' din il-belt kien hemm statwa ta' mara li kienet timmarka rrieħ. Jekk ikurri isfel, l-istatwa kienet baxxira sal-isfel. U jekk ikurri fuq, l-istatwa tolli rasa l fuq. Dakinhar inserta rih isfel. U malli ġaħan le maħli l dik il-mara tbaxxira sal-isfel, ħasibha qed issejjaħlu. Li li trid mara? Kien pront staqsija. U peress li din baqgħet mejjer rasa l-isfel, ġaħan saq il-karettun liha. U qalla, li l din imbieħ, għax lanqas biss titkellem. Malli wasal taħta sew, ġaħan qalilha, trid tixtri qasbtejn xoqqa mara? Kollox sew, kemm trid? U l-istatwa dejjem qisha qed tgħidlu iva. Ġaħan tgħid kemm ħagost. Qed ngħid, dar jgħidilha, trid imbieħlek il-pezza kollha. Mhux għalik, hawn nara se npoġġielek ħdejn riġlejk. Issa meta se tħallasni? Issa niġi għada. Ġaħan bakkar biex imur għall-flus. Imma nsed tarih fuq. U malli wasal, le maħ l-istatwa tolli rasa l-fuq donna qed tgħidlu le. Il-pezza tax-xoqqa ma kien iġġel. B'xorti minn saba. Mara, jien ġej tal-flus. Qalilha ġaħan. Mela sejtni, jien il-bieraħ betlek ix-xoqqa. X'jiġifieri le? Qullhom kellek tħallasni. Le? Mus se tħallasni. Jekk tibqa' tgħid le, se naqbad ingaralek il-ġebel. U minnu fih ġaħan, beda jiġbor il-ġebel mill-art u jgaraħ b'kemm kellu saħħa lejn l-istatwa. Waħda mill-ġebliet laqtilha rasa u qaċċatilha. Iżda baġi kbir ta' ġaħan, minn ġo rasa bdew ħirġin ħafna liri tad-deher. Qed tara kif sibtomlok il-flus, qalilha ġaħan. Ġo rasek qont qed taħbihom mhux. U sewwa kien qal ġaħan, għax bla ma ħadd kien jaf, kien hemm ġo rasa moħbija ħafna liri tad-deher. Is-sultan malajr sar jaf, batal ġaħan u meta sema bil-biċċa kollha qallu. Le darba l-flus sibtom int, allura dawk tiegħek. Nieħdulek ftit minnhom biex insewwu l-istatwa imma t'ija huma kollha għalik. U hekk ġaħan, bil-beħ tax-xoqqa lill-istatwa, qabillu wisq aktar milli kieku beħħa lin-nies tas-sew.